dik il-mozzjoni stess titkellem li l-aġir tal-Ministru Konrad Mizzi huwa skorrett u jqajjem dubji serji ta' korruzzjoni. Il-mozzjoni stess ma tajtx li hemm il-korruzzjoni u allura il-korruzzjoni hija allegata u narġa' ngħid. Il-Prim Ministru wara ġranet u ġimgħat u naf illi ħa bis-serjetà id-deċiżjoni u l-responsabbiltà li jrid iġorr biex ħad deċiżjoni wasal għal ġudizzju. Ġudizzju bilanċjat, ġudizzju fl-interess tal-pajjiż, ġudizzju fl-interess anke tal-integrità ta' dil-Kamra. U jiena bħala membru ta' din-naħa, Sur President, ma nagħmilx bajnejja magħlu għax il-Prim Ministru qalek jiena ngħid li nibbekkja id-deċiżjoni għax nemmen li dik hija deċiżjoni korretta, għax nemmen illi dik hija deċiżjoni li hija tajba. Dubji serji. Alla ħares kol minn ikollna dubji serji fuq naqtawilu għal-mewt u ngħidu iva dan, hekk għamel, dubju ta' hekk għamel, jien nerġa' ngħid. Ippruvaw li hemm korruzzjoni bis-serjetà u d-deċiżjoni din naħa tkun differenti. Imma sakemm qegħdin nagħmlu d-dubji u sakemm qegħdin inkabbru blenti u bil-mikroskopju dak li qed nimmaġinaw li kien se jiġri, allura hemmhekk m'hemm serjetà. Jiena nemmen, Sur President, illi hemm ħafna tipi ta' aġir mhux korrett, hemm ħafna tipi ta' affarijiet li nista' ngħidu isma' dawn sataw evitati, ma se noqgħod insemmi għax nelenkaw ma nispiċċa qatt. Ngħid biss illi narġa' kif bdejt nispiċċa illi ejja nħarsu lejn d-dibattitu bħal-okkażjoni biex nirriflettu bis-serjetà fejn irridu mmorru bħala membri parlamentari, inġorru magħna l-ulur, inġorru magħna l-awtorità, u nġorru magħna il-fiduċja li tawna n-nies meta li ġewna. Grazzi. Grazzi.